Sissa nbnew mill-ġdid ftit aktar minn 300 triq residenzjali bħala parti mill-investiment massiġġ fit-toroq. Dawn it-toroq jammontaw għal aktar minn 110 kilometri b'titjib fuq 215 kilometru ta' bankini u bi 370 kilometru ta' sistemi ġodda impoġġija taħt l-art. Dawn is-sistemi jinkludu dawk tas-servizzi tal-ilma u l-elettriku fost l-oħrajn. Waqt żjara lill-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borge għamel fi Triq San Patrizju, Triq San Aristarku u Triq San Tomas fir-Rabat li wkoll tlestew din il-ġimgħa, intqal kif din is-sena Infrastructure Malta qed tibni medja ta' 4 toroq fil-ġimgħa. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus stqar kif il-Gvern qiegħed jerfa' piż qawwi minn fuq spallejn il-kunsilli lokali billi qed jieħu għal kollox f'idejh il-bini mill-ġdid tat-toroq residenzjali u rurali f'pajjiżna. Dan huwa proġett importanti ħafna, tajjeb wieħed jgħid li ħaddieħor għamel skema li falla lill-kunsilli lokali meta jidħlu kwistjonijiet ta' toroq. Dan għall-Gvern qed jagħmel ħafna toroq b'livell għoli ħafna. Il-Ministru Ian Borge spjega kif dan il-Gvern qed iżomm kelmtu u permezz ta' investiment ta' 700 miljun euro qed iġeddet l-infrastruttura tat-toroq ta' pajjiżna. Stqar li dan l-investiment qed iwassal sabiex eluf ta' familji diġà qed jesperjenzaw u jgawdu minn toroq residenzjali ta' kwalità għolja u ambjent aħjar fejn jgħixu. Iżjed minn 500 triq meta tikkonsidra anke dawk rurali. Huwa ċar li l-Gvern qed iżomm il-kelma li tal in-nies fl-2017 meta qallhom isma' jiena ħaninvesti 700 miljun f'7 snin, 100 miljun fis-sena xogħlijiet, ħalli l-familji Maltin u Għawċin ikollhom toroq li jixirqulhom, toroq b'infrastruttura tajba.